Għaddejja ħidma biex is-servizz tal-Meals on Wheels li minnu jibbenefikaw madwar 650 anzjan jew anzjana ikompli jitjieb u jsir aktar effiċjenti. Dawk l-anzjani li ma jistgħux jippreparaw platt sħunu tajjeb fuq il-mejda tal-ikel ta' darhom jistgħu japplikaw għal dan is-servizz fejn ta' kuljum taslilhom ikla waħda li tkun tikkonsisti fi starter, l-ikla ewlenija u d-deżerta. Kull applikant huwa suġġett għall-assessjar minn professjonisti fil-kura sabiex jiġi żgurat li s-servizz jiġi provdut li dawk il-persuni li verament għandhom bżonnu. Flaqa bejn is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnit u l-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità Renzo De Gabriele ġew diskussi d-diffikultajiet li jeżistu biex tibda titħejja triq il-qudiem ħalli s-servizz jitjieb. Fil-fatt se jiġi żgurat li titjieb il-kwalità tal-ikel, il-preżentazzjoni tiegħu anke is-servizz tal-kunsinna. Komplejna bil-ħidma fejn ġejna niddiskutu u rajna bajnejna kif ħireġ l-ikel, kif joħroġ l-ikel fil-Meals on Wheels fejn aħna bħala gvern irridu insaħħu l-kwalità u naraw li aktar anzjani jieħdu dan is-servizz. L-ikla titwassar kiesħa biex l-anzjani jkunu jistgħu jieklu x'ħin iridu u se jingħataw ukoll kors bażiku ta' kif issaħħnu l-ikel.